se niġu meqjusa bħall-professjonisti l-oħrajn fil-waqt li s-servizzi tagħna se jkunu aktar aċċessibbli. Dan intqal minn żewġ councillors li huma parti minn għaqdiet marbuta ma' din il-professjoni. Dan rabta mal-pubblikazzjoni ta' avviż legali li se jġib bidla u jeżenta il-VAT fuq servizzi marbuta ma' dawk ta' professjonijiet bħal counselling u psiko-terapisti. B'din kienet ħabbret riċentament mill-Prim Ministru Robert Abela. Josef Mizzi li huwa l-President tal-Assoċjazzjoni tal-Councillors Malta għal kif din l-Assoċjazzjoni laqgħet din l-aħbar e kif issa huma se jiġu stmati bħall-professjonijiet oħrajn. Ovvjament din l-aħbar intlaqat b'entużjażmu mill-membri tagħna il għaliex issa nafu illi fl-aħħar aħna nistgħu niġu meqjusa bħall-professjonijiet kollha l-oħrajn illi jaħdmu f'dan is-settur fejn il-VAT mhux ħajbqa' obbligu b'dak kollu li jġib miegħu fuq il-professjoni tagħna. Tal-istess sentiment kien Ryan Portelli li huwa membru fil-Kunsill għall professjoni tal-Counselling li sqar kif permezz ta' inizjattivi ta' din ix-xorta se jiġu faċilitati dawn is-servizzi e kif se jkunu aktar aċċessibbli u bekk is-saħħa mentali se tingħata prijorità aħjar. Jiena sa fil-kuntest ta' din qed ngħixu fiha hija ċara li l-well-being jekk mhux se jkun ċentrali fil-ħajja tagħna, ħajja tax-xogħol, ħajja personali, ħajja ta' relazzjonijiet, ser ikollna ħafna iktar dbatija u ħafna iktar komplikazzjonijiet li m'għandniex bżonn. B'inċentivi bħal da ovvjament din niffaċilitaw li da servizz ikun aktar aċċessibbli. Aktar aċċessibbli anke fid-dinja tax-xogħol privat u għal daqstant bis-saħħa tagħek forsi nistgħu nilħqu aktar nies li jkunu jistgħu jaċċessaw is-servizzi biex dejjem npoġġu s-saħħa mentali b'mod ta' priorità fil-ħajja tagħna.